Il-kap tal-oppożizzjoni Alex Borg beda jibgħat d-deputati tiegħu biex jibda jqassam ix-shadow cabinet tiegħu li qal li kellu jħabbar il-ġimgħa l-oħra numru ta' deputati qed imorru minflok Alex Borg qed iċemplilhom u jkellimhom bil-mowbajl. Sorsi minn ġewwa qalu lil One News li l-kap biħsibu jagħmel shadow cabinet b'saffi differenti, wieħed klassista fejn ċerti deputati jridu jwieġbu għall-oħrajn li jiġu fuqhom. Dan qed jinżel tajjeb ma' wħud iżda oħrajn qed iħossuhom urtati. Minn sors interni One News informat li fost oħrajn issemma li Beppe Fenekadami se jżomm l-affarijiet barranin imbagħad Beppe Galja jiġi taħtu responsabbli mill-affarijiet Ewropej. Jidher ukoll li għamel inkwiet fuq il-kwistjoni taż-żewġ viċi kapijiet tal-Partit Nazzjonalista fejn Borg kien wieħed li se jagħmel mal-ewwel meta laħaq kap is-sena l-oħra iżda baqa' ma wettax. Adrian Deliju l-aktar wieħed voċiferu qed jinsisti li jkun viċi kap għall-affarijiet tal-Parlament mingħajr ma jkun ikkontestat. Hawnhekk jidher li hemm minn blok ta' Derin Karabot li jesti kontesta u fakkar li Alex Borg li l-kariga kienet imwiegħda lilu kif ġie żvelat anke fil-medja. Imbagħad hemm biċċaw ġeħ ta' ras dwar il-viċi kap għall-affarijiet tal-partit Belix Periċi-Kadaxxjon lest li jibqa' imma tefa' ħarstu fuq din il-kariga Markent Nisammut. Dan jidher li lest jikkontesta u jrid il-kariga bis-saħħa u għalhekk qed jagħmel pressjoni fuq Alex Borg. One News informat li se jiġi assenjat il-portafol tal-ambjent u l-enerġija. Sa dan it-tant fuq mezzi oħrajn tal-medja joħroġ li Adrian Delija mistenni jerġa' lura s-saħħa u jkollu li Stephen Spiteri taħtu li jkun responsabbli mill-kura primarja. Dwar finanzi mistenni tibdil wara Jerome Caruana Cilia, Graham Bencini u Adrian Delija, issa mistenni jitpoġġa Derin Karabot, id-deputat Frank Anthony Tabone magħrufa rubija tiegħu ma' Jason Azzoppar se jingħata l-portafol ta' Għawdex. Dan kollu seħħ fl-istess jum li beda jitlaqqa l-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista biex bekk beda formalment il-proċess li permezz tiegħu irid jiġi konfermat jew le l-kap Alex Borg. Kemm il-darba jkun hemm kontestazzjoni il-Partit Nazzjonalista jkun kostrett imur għal elezzjoni interna oħra fejn il-kunsillieri jkunu eliġibbli jivvutaw ftit xhur biss wara dik li fiha Borg ċeleb lil Adrian Delija.